ittieħed in konsiderazzjoni kemm il-senarju ekonomiku Malti u kif ukoll dak barrani. Fil-fatt, la morna estrem u morna ieħor. La għedna ma ħanamlu xejn jew addirittura ħannaqsu id-drittijiet tal-ħaddiema bħalma jagħmlu pajjiżi bħalma semmejt inti. Għaliex maħniex fis-sitwazzjoni tagħhom. Mill-banda l-oħra wkoll fimna li dan huwa perjodu ta' kriżi ekonomika li bla dubju ta' xejn jista' jolqot lil pajjiż tagħna wkoll, u allura qas morna l-estrem ieħor imma provajna nsibu bilanċ. Qed innejnu billi nkomplu nżidu l-pakkett tal-Family Friendly Measures u permezz ta' miżuri oħra fosthom reduced eżempju hours sa meta bniedem ikollu tfal taħt 16 sena. Qegħdin nitkellmu il-vacation leave li jittieħed sija b'sija. Dawn kollha huma miżuri li jkomplu jgħinu u jinkoraġġixxu l-ħaddiem Malti biex jagħti l-input tiegħu fid-dinja tax-xogħol. Aħna qegħdin ngħidu illum il-ġurnata bis-sistemi riġidi mhux neċessarjament li huma l-formola li għandna naħdmu issa u fil-futur. Aħna llum qegħdin nitkellmu fuq il-bżonn li l-ġenituri it-tnejn qegħdin joħorġu jaħdmu. Però fl-istess ħin baqa' għandna responsabilità tal-familji wkoll, baqa' għandna responsabilità tat-tfal ukoll. U allura hawnhekk irid jinstab il-bilanċ u l-bilanċ qed jinstab biss fil-formula tal-flessibilità. U naħseb li da mhux gwadan ħaddiema biss imma gwadan ukoll għall-employer għaliex meta inti iġġib u tbiddel l-attitudni minn waħda riġida għal waħda flessibbli fix-xenarju preżenti tal-lum dik hija ta' vantaġġ għal kulħadd. Mill-salarju li jmiss lill-ħaddiema tal-gvern se jaraw l-aġġustament tagħhom fil-salarji tagħhom, ġifieri dak li ftehmna u ġie maqbul issa se jsarfuh mill-paga li jmiss, però apparti minn hekk mill-paga ta' wara se jkun hemm l-aġġustament tal-arretrati wkoll. Ġifieri sal-aħħar ta' din is-sena il-ħaddiema jkunu bdew igawdu mill-frott ta' dan il-ftehim kollettiv.